Insellmilkom u nilqakom għal programm ieħor Wiċċ in Wiċċ fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħol tagħhom. Illum immissi niltaqgħu ma' Dr. Alfred Sant u s-silta li se naqra llum hija meħuda mir-rumanz bħal f'dizzjonarju. Dr. Alfred Sant m'għandu bżonn ta' l-ebda introduzzjoni u l-karriera politika tiegħu hija magħrufa sew ma' kulħadd. Dr. Sant huwa kittieb li għandu passjoni qawwija għan-novelli. Huwa wkoll drammaturgu. Sant minn dejjem involva ruħu b'mod estensiv fil-ġurnaliżmu, fit-teatru u fil-kitba kreattiva u ta' kontribut ukoll lil numru kbir ta' ġurnali u rivisti. Bejn l-1978 u l-1992 Sant kien il-korrispondent ta' Malta għall-Economic Intelligence Unit u bejn l-1986 u 92 kien il-korrispondent għal The European Review. Però naddu issa għal-qari tas-silta minn bħal f'dizzjonarju. Il-preżentatur temm jiekol ħafna qabel Anġlu li battal il-platt tiegħu bil-lajma. Ma kellux għaġla. Mhux bħal ieħor li skont kif ikkalkula Anġlu stiednu hawn għall-kirjanza u għax intrigat b'dak li fettillu jsemmi dwar il-matrikola u l-iskejjel tal-Knisja waqt il-programm. Il-preżentatur kellu żewġ titfal żgħar ħafna, miżwieġ jew konkubinat jew xkien mar-raba' mara tiegħu. Kif ħaseb tajjeb Anġlu, l-ieħor kien imaġġel biex imur lura magħhom. Ma stennix li Anġlu se jżommu, imma hekk ġara. Għal-bidu d-dewmien kien tattika ta' Anġlu biex idejjaq lill-ieħor. Imma mbagħad kien il-preżentatur innifsu li beda jittawwal, ħaġa li ma kellha xejn x'taqsam max-xorb li xorob, għax hu magħruf kemm kien iżomm ix-xorb tajjeb. Fil-fatt kien il-kittieb li kontra x-xewqa tiegħu spiċċa jlablab iż-żejjed. Taf li għandek il-fama li int apolitiku, qal il-preżentatur, u kien minn hawn li d-diskors ta' bejniethom twal. Ħaġa ftit stramba f'pajjiżna fejn kulħadd għandu l-partit tiegħu, anki jekk jinsisti li mhux hekk. Imma int żammejta dil-fama. Forsi għax qatt ma ktibt b'mod politiku. X'jiġifieri tikteb b'mod politiku? Imma mingħajr ma stenna tweġiba għall-mistoqsija tiegħu, issokta. Fejn kont fi snin 80? Taħdem mal-gvern. Hekk jgħidu fuqek, jgħidu li ma sabukx meta kellhom bżonnok. U fil-ġlieda l-Ewropa. Ħadd mara kemm kien, la fuq naħa u lanqas fuq oħra. Kienu mistoqsijiet li mhux l-ewwel darba semagħhom, ġieli magħmula b'kawtela għax donnu min jagħmilhom jifhem li seta' jrexu. Diskussjoni bdiet toġbu għax seta' tih opportunità jibqa' jilgħab bil-kliem dwar l-aqwa xogħol ta' ħajtu u jibqa' jaħbi dak li kien l-aktar importanti fl-interessi veri tiegħu. Taħseb li l-ewwel darba li smajt din l-akkuża? Jekk trid tgħidilha hekk? Le ma naħsibx. U qalu li kif int imdorri tweġiba. Jiġifieri nafx se tgħid issa? Le, ma tafx. Għajdli, kif toħodha kieku kelli ngħidlek li r-rumanz li beħsibni nikteb issa u wieħed politiku? Anke jitratta forsi dwar iż-żminijiet li qed issemmi? Għalhekk ma rispondejtx l-ewwel meta saqsewk fil-programm x'qed ħejji u għajdli se jkun romanz politiku jew miktub b'mod politiku. Anġlu nduna li telaq il-sienu wisq. L-ieħor kien għadu attent għax qed jisma' u hu messu joqgħod b'seba' għajnejn biex b'dak li jgħid ma jagħtix lok għat-tixrid ta' xixnija li min jaf kif tispiċċa taqgħad. Biss, dakinhar Anġlu kellu burdata fuqu fejn lest jitmellaħ b'kulħadd u mhux l-inqas bih innifsu. U fuq se jkun ir-rumanz baqa' jafas il-preżentatur. L-istorja tal-Kalatanja. Trid tgħid il-Katalunja, ma x'għandhom x'jaqsmu ma' Malta l-Katalani. Da żgur li m'għandhom x'jaqsmu xejn. Mhux dwarhom qed nitkellem. U aħjar immorru għax sar il-ħin. Kont qed nitkellem dwar il-Kalatani. U bekk wasalna fit-tmiem is-silta u issa nistieden lil Dr. Sant biex jiġi hawnhekk u nibdew l-intervista. Kif inti? Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina tagħna. Għandna ftit mistoqsijiet għalik. Nibdew bl-ewwel waħda. Bħal f'dizzjonarju għandu struttura pjuttost unika. Ir-rumanz ma jsegwix kronoloġija determinata. Hemm siltiet li jieħdu l-qarrej lura fi żmien biex imbagħad jaqsmu għall-preżent u fejn ħajjiet il-karattri jiltaqgħu xi drabi u jitilfu lil xulxin fi drabi oħra. Il-protagonist ewlieni Anġlu De Bono isostni li ħajjitna m'għandix it-tifsira li għandu rakkont. Imimlija trufijiet li ma jorbtux flimkien u jistaqsi allura kif se nagħtu ordni lil ħajjitna. Ordni f'kelma oħra li mhux dak ta' rakkont. X'kienet il-viżjoni tiegħek għal dan il-ktieb u kemm tħoss li rnexxielek tirrealizza din il-viżjoni? Tara l-ħajja mhux biss bħala
xaġa li qed tineħx ġurnata wara l-oħra. Ma bħala sensiela ta' tifkiriet li qegħdin f'moħħok. Pereżempju, tgħaddi ġurnata sħiħa u l-ħajja tiegħek tiftakar fiha l-hemm u law. Ma tiftakarx fiha bordni kronoloġiku x'aktarx, ma tgħidx ħaniftakar f'ħajti u twilid dak il-ġurnata imma jiġu spunti fil-mod kif tgħix fejn jidħlu recollections, tifkiriet ta' dak li għamilt, aspirazzjonijiet li kellek, kol kemm aħna dik il-ħaġa. U x'inhi l-ordni warajhom dik? Kif tidħol? Hija arbitrarja ħafna drabi, tiddependi minn bil-personalità tiegħek, tiddependi mill-mod kif qed tgħix, tiddependi mill-aspirazzjonijiet u l-inkwitijiet tiegħek ta' kuljum. Allura m'hemmx ordni naturali fiha din. Allura il-ħajja ta' kull wieħed waħda minnha tista' tinħass, tiġi esperjenzjata bħala sensiela ta' tifkiriet tal-mod. Arbitrari fil-mod kif tpoġġihom. Għadha tpoġġihom ukoll forma ta' dizzjonarju. Ġifieri taħt sekwenza A, B, C, A, B, C, eċetera, li arbitrarja. U hija arbitrarja forsi daqs kif inti iġġarrab it-tifkiriet ta' ħajtek u l-aspirazzjonijiet ta' ħajtek. Allura jekk tuża il-metodu ta' dizzjonarju biex ħajjet irrakkonta, u fil-fatt bħal dizzjonarju jirrakkonta l-ħajja ta' kittib Malti Angelo De Bono, sekuħ mill-bidu sal-aħħar kważi. L-arbitrarjetà qiegħda hemm permezz tad-dizzjonarju. U allura tista' tibdiha minn fejn trid għax xorta se tkun arbitrarju u kif taqgħod flimkien u tbaddil l-istorja. Kien hemm minħaseb illi fil-fatt ir-romanz mhu romanz xejn ma' sensiela ta' novelli żgħar. Għalija mhux il-każ, għalija huwa sempliċement mod kif tidħol fil-qalb u fil-moħħ ta' persuna li hija tal-letteratura Maltija biex ngħidilha. U mill-mod arbitrarju kif terġa' tirrikrea l-esperjenzi ta' ħajjita dil persuna, tifhem min kien u x'ipprova jagħmel f'ħajtu jew f'ħajjita. Relatata l-mistoqsija wkoll. Kif tħoss li din istruttura taffettwa l-esperjenza tal-qari tar-rumanz? Xi tfisser il-frażi rajt bħal f'dizzjonarju, ġala darba r-rumanz jagħtik il-libertà tagħżel kif għadt inti minn fejn u anke x'taqra u ma taqrax minnu. Waħda mill-affarijiet li tiġri fil-ħajja hija din li xi kultant tħossok għadek żgħir ħafna, xi kultant tħossok fl-età tiegħek għax ikollok taħlita ta' tifkiriet. U effettivament, meta mbagħad tidħol f'dit tip ta' arbitrarjetà, il-ġrajja nnifisha ma tibdix tara sempliċement bħala segwenza waħda wara l-oħra, ma bħala affarijiet li qed jolbtuk għax għexthom, rid tgħixhom jew ma ridx tgħixhom, u il-mod allura kif imbagħad jibnu l-personalità tiegħek joħroġ mill-istess tifkira, mill-istess sekwenza li qed tagħmel int dak il-mument, u wkoll apparti minn hekk toħloq ċerta distanza bejn il-karattru li qed jgħix b'ċertu mod, persuna li qed tgħix b'ċertu mod, u l-esperjenzi tagħha. U dik id-distanza hija distanza li ngħixu għal ħin kollu fil-fatt. Għax kif nitfarġu fil-ħajja, kif nikkonslaw, kif niddispraw. Skont is-sekwenza arbitrarja li tolqotna matul il-mumenti li qed ngħixu b'ċertu mod. Mistoqsija li jmissija din. Il-ktieb jurina wkoll siltiet mill-istorja tal-Kalatanja, l-istorja fittizja tar-rumanz li qed jikteb il-protagonist Angelo De Bono. Rumanz li fis-silta li qrajna fil-bidu, Angelo jiddeskrivi bħala rumanz politiku, għalkemm donnu hemm nuqqas ta' ftehim bejn Angelo u l-preżentatur dwar x'jifhmu bil-kelma politika. Aħseb wara dwar kif rumanz jista' jkun politiku. X'in il-fema tiegħek dwar il-letteratura fittizja u l-politika? Il-letteratura fittizja ma teżistix. Mhux il-letteratura hija mod kif tgħid storja. U tista' tgħid storja li hija vera, li jinexed b'ċertu mod. U tista' tgħid storja li kienet li seta' tinexed. Għal kittieb ħafna drabi il-kitbiet tiegħu kreattivi huma parti mir-realtà li jgħix. Ġifieri meta inti qiegħed tikteb xi ħaġa, il-karattri li qed toħloq, il-ġrajiet li qed titkellem dwarhom, x'kultant għandhom permanenza u realtà ħafna akbar mir-realtà vera li qed tgħix f'ħajtek ta' kuljum. Allura jirriżulta li fil-każ ta' Angelo De Bono, il-kitba li qed joħroġ biha, ir-romanzi jagħti segwenzi tar-romanzi li kitebu, ġifieri x'tip ta' romanzi kiteb. Dan ir-romanzi li jaħdem fuq tal-Kalatanja biex niftehmu, jinħass bħala romanz storiku, ma romanz ta' storja li setat kienet,
ma mhix parti mill-istorja vera, mill-history. U hemm ħafna referenzi fiha għal ċerti affarijiet li toqgħod tara ftit. Għar-realtajiet ta' ħajtu vera. Il-mod kif ċerti segwenzi jinbnew, il-mod kif ċerti tifkiriet jiġu, il-mod kif ċerti biżat u ċertu mart jidħol fil-ħajja, illi jirriflettu wkoll mbagħad anke il-mod kif ċerta superġi qed inħadem fir-romanz li qed jikteb, ir-romanz fittizju li qed jikteb Angelo De Bono jirriflettu tendenzi oħra, aspetti oħra, episodji oħra tal-ħajja tiegħu li b'xi mod jew ieħor daħlu fid-dizzjonarju. Okay. Il-mewt hija tema li tissemma aktar minn darba fil-ktieb. Fix-xena fejn it-tfal qed jiżbarazzaw id-dar tommhom li mietet u fejn l-istatwi, vażuni u dekorazzjonijiet iqanqlulhom il-memorji. Fl-istorja tal-funeral fejn jerġgħu jiltaqgħu l-aħwa li kienu ilhom ma jitkellmu u fis-silta ta' Ġobb fejn l-armel Pawlu wara li tilef lil martu qed ikejjel dak kollu li għamel f'ħajtu. Il-mewt qisha dejjem għandha l-potenzjal ta' xi bidu, x'imkien ieħor. Taqbel ma qari tar-rumanz li jara sens simboliku fl-użu tal-mewt bħalli kieku qed tikkonferma li la hemm bidu u lanqas tmiem? Ma nsibx li użu simboliku. Fil-ħajja tagħna waħda mill-problemi kbar li għandna laqas nara hija kif nirriflettu fuq il-mewt, kif inġarbu l-mewt. Hemm episodju oħra fir-rumanz li ma semmejtx int fejn Angelo De Bono jżur l-eks mara tiegħu li qed tmut. Hemm episodju ieħor fejn seta fir-romanz dwar il-Kalatanja. Hemm eżekuzzjoni orribbli ta' kif mara maqbuda fl-adulterju tinqatel mis-sultan tagħha tiġi executed. Kif tajtaw, ħajta mneħħija. Il-punt mhux hemm xi simboliżmu warajja din ħaġa, il-punt li kif matul ħajtek tiddiġerixxi l-fatt tal-mewt. Angelo De Bono jinħass bħala persuna bħala kittieb ma ngħidx li saqlejt fim ta' ħajtu ma jgħix ħajtu. Tirrifletti aktar fuqha wkoll. Biss ma naħsibx li qed jirrifletti daqstant fuqha daqskemm il-fatt li qiegħed jirrekordja, jirreġistra l-eżistenza tal-mewt u kif tirrelata magħha matul il-ħajja meta tkun żagħżugħ u mittitlek ommok jew missierek. Meta tkun kbirt aktar forsi t-tfal tiegħek ikunu f'periklu li jmutu. Meta tkun int stess riesaq lejn il-mewt. Kif imbagħad fil-każ ta' xi ħadd bħal Angelo De Bono meta irid jiddeskrivi l-mewt fir-romanzi tiegħu kif se jitratta din il-ħaġa. U waħda mill-affarijiet li immarkat sew lil Angelo De Bono għalkemm ma tantx jurija meta jiftakar tqum hija ġara fil-każ ta' ħabib tiegħu. Waħda mill-ikbar memorji li għandu huwa meta kien serva bħala bestman fit-tieġ ta' ħabib tiegħu. U kienet okkażjoni sabiħa fil-fatt b'kombinazzjoni. Ir-romanz jispiċċa fuq ix-xena tat-tieġ. Imma effettivament li jiġri ftit ta' snin wara tmut l-arusa. U parti mill-tifkiriet tiegħu ma' relazzjoni li kellu, diskussjonijiet li kellu mal-armel tagħha. Li wkoll ovvjament iffaċċja il-problema tal-mewt tal-mara tiegħu. Hemm xi ħaġa milli baqgħet immarkata f'Angelo De Bono b'dik l-ġidien. Ir-romanz ma jgħidx x'inhi ma jgħidem. Tajb, ħafna issa hawnhekk għandna ftit kotba ħafna minnhom tiegħek u tnejn ta' awturi oħra. Tgħidilna xi ħaġa dwarhom? Ma nippruvax nikkummenta fuq il-kotba li huma tiegħi għax diġà tkellimna biżżejjed fuqhom. Ta' Mario Epistoli mid-deżert? Għadni ma qrajtux, tispiċi ngħid Epistoli mid-deżert u allura ma tantx nista' nikkummenta fuq. Ovvjament, rajt ħafna mill-xogħlijiet ta' Mario, kellna diversi konverzazzjoni twal matul snin fejn ċerti affarijiet qbilna fuqhom, ċerti affarijiet ma qbilna assolutament xejn. Imma ovvjament xi ħaġa li tkun on my reading list eventwalment. Qiegħda fil-librerija tiegħi. Li ora nota what Alex is-strip reġgħu saru velenu. Illi huwa romanz għalija importanti ħafna, innovattiv, l-aktar forsi wieħed innovattiv tal-aħħar 20 sena. Avanz kbir fuq l-ewwel wieħed tiegħu Antipodi li ma kienu ġobni xejn. U għalkemm naraħ romanz tajjeb ħafna, xort għandi riservi. Riservi fis-sens li
l-istil jużaw bil-Ingliż u Malti, Maltin fl-istess tekst. Nifhem għaliex intużat, minix daqshekk konvint li hija teknika li napprezza personalment. Il-karattri imma u l-istruttura tal-istorja huma tajbin ħafna, huma maħdumin, ċerta bitzilla li toġobni, fuq lat politiku, fuq lat soċjali, fuq lat ta' kif ir-realtajiet f'pajjiżna jinħassu u jinbidlu. Mbagħad anki it-tmiem tiegħu fil-fatt tattielu u qbilna fuqha. It-tmiem tiegħu ifakrek film magħruf Amerikan fejn il-ġurnalisti jitlaq rasu l-isfel lejn is-South tal-Afrika. Wara dak ir-romanz mbagħad kellu romanz ieħor, Trojan, illi wkoll kien tajjeb ħafna fl-opinjoni tiegħi. Għalkemm ovvjament is-sriep huwa aktar innovattiv u sperimentali. Trojan imma għandhom partikolarità oħra li interessatni ħafna, hija huwa romanz dwar kittib Malti, kważi bħal dizzjonarju tal-ġenerazzjoni ta' wara Bellaġerek, mhux ta' wara, Bellaġerek naħseb għandu li lejn 40 jekk ma qalibhomx. U jitkellem dwar xi ħadd li huwa ħafna aktar avanzat minnu. Naħseb li nafa li qed jirreferi fil-fatt. Maħdum ukoll b'ċerta mod, ma mbagħad hemm xi ħaġa li laqtitni ħafna għax kważi ħareġ Trojan fl-istess żmien bħal romanz ieħor ta' Emanuel Mifsud id-darba, Jutta Ħajma. U hemm ċerti somiljanzi, hemm ċerti xebħ strutturali bejn żewġ romanzi li laqtuni ħafna. Ta' sens. Anki Jutta Ħajma jitkellem dwar kittib Malti id-darba, imma dwar artist Malti. Fil-fatt, kif fakar tajjeb, romanzi spiċċa bil-mewt tiegħu xi ħaġa tal-bejt. Fejn nitkellmu fuq ġenerazzjoni. Romanzi li qed jitkellmu fuq ġenerazzjonijiet ta' qabilhom. U bagħad strutturalment ukoll it-tnejn għandhom ċerta ossessjoni. Fil-każ ta' Trojan, l-ossessjoni tal-karattru prinċipali, il-kittib, tirrelata ma' esperjenza li kellu fiċ-Ċekoslovakkja ta' qabel sfaxxa il-ħajta Berlin. U l-istess, l-artist ta' Mifsud għandu ossessjoni rabta ma' marra li kien iltaqa' f'Berlin qabel waqal ħajta Berlin. U allura dawn matul is-snin żammew dir rabta ossessjoni u effettivament parti essenzjali mir-żewġ romanzi titkellem dwar din il-rabta. U l-mistoqsija tiegħi mbagħad tkun din għaliex hemm strutturalment da xebħ. Ovvjament mhux qed jikkopjaw il-xulxin, mhux dak l-argument. Imma naħseb illi tirrelata jien ma' kif l-artisti Maltin tal-ġenerazzjoni tagħhom, ġifi ta' Mifsud u ta' Bellaġera, ġarbu il-bidliet li seħħew matul dawn l-aħħar 30 sena, 20 sena. Snin 80, li kienu snin ta' meta kienu żgħar huma, u mbagħad il-waqgħa tal-ħajta Berlin, b'ċertu mod li dawn il-postijiet eżotiċi ta' wara il-purtiera tal-ħadid, għal xi raġuni oħra, jisom forsi rawhom bħala modelli ta' bidla, illi qed jirriflettu l-bidla li qed iġarbu f'dal pajjiż. M'għandix risposta għal din ħaġa, ma sitta kurjuża din ix-xebħ l-somiljanza strutturali bejn żewġ romanzi li dejru b'mod indipendenti kważi fl-istess żmien. U anke l-fatt li jitkellmu dwar bħala karattru prinċipali artist Malti, jew kittib Malti. Tgħidna xi dwar l-influenzi tiegħek forsi kittiba jew affarijiet jew xogħlijiet oħra li jinfluwenzaw il-kitba tiegħek? Tant kienu jkun hemm influenzi fil-bidu kont ngħid Pirandello, Proust. Imbagħad matul is-snin ngħid kemm Charles Dickens baqa' jinfluwenzani u ċerti kittieba wkoll moderni, speċjalment fil-lat ta' dawk li jiktbu stejjer tal-crime stories Amerikani fl-effett skiet tagħhom. Imbagħad toqgħod tifrex aktar toqgħod tiftakar pereżempju f'kittieba bħal Balzac li jiftlu f'ċerti fattizzi soċjali, ekonomiċi, intergenerational, b'mod li huwa inkredibilment tajjeb. Tul iż-żmien tassorbihom dawn l-effetti.
Mill-lat Malti l-aktar wieħed l-influenzani meta kont żgħir ovvjament kien Franz Bejjer li llum xorta ħażin naħseb intesa' ftit. Għalkemm hu mbagħad aktar ma tikber aktar tibda tara l-lat kritiku ta' nkollok lat kritiku, ma ovvjament fetaħ orizzonti ġodda. Giuseppe Diacono kien jinteressani wkoll meta kont żgħir għax kien fetaħ linja fuq ir-realiżmu teatrali li naħseb li kienet tajba, kienet wisq. Kif taqbad tajt, kienet sosservjenti għal Ibsen, imma għandu ktib jismu wara Ibsenu, imma kellu idioma tajba wkoll. Dak li għandu xaqsam mbagħad ma' letteratura aktar wiesa, saqsin li ngħidlek li mu l-aħjar romanz li qrajt f'ħajti, naħseb jien Anna Karenina ta' Tolstoj. Li qrajtu darbtej u naħseb nixtieq nerġa' naqrax daw. Tajjeb, wasanna fit-tmiem din l-intervista, grazzi ħafna tal-li ġejtu samt daw sibijiet magħna, grazzi. Aħna wasanna fit-tmiem programm ieħor ta' Wiċċ in Wiċċ, narawkom il-ġimgħa d-dieħla biex niltaqgħu ma' awturi u awtriċi oħra.